Flemenda li l-gvern qed jipproponi dwar il-liġi tal-protezzjoni tal-embrijun minflok il-kelma embrijun qiegħed juża l-kelma bajda fertilizzata. Insejħula li tridu bajda fertilizzata embrijun fil-verità qegħdin nitkellmu dwar ħajja umana ġdida li ħaqqa l-protezzjoni u l-imħabba tagħna. Jien ma narix li tagħmel sens li wieħed iqis il-ħajja umana bħala oġġett u għalhekk jiddeċiedi li ċertu embrijuni ipoġġihom minflok ġol l-freezer tal-laboratorju u b'hekk jiddestinhom għal destin kiefer, għal destin kiesaħ u jafi wassal ukoll biex meta dawn jiġu biex jitpoġġew, jekk jerġgħu jitpoġġew fil-ġuf tal-om, terz minnhom kif turi tassew ir-riċerka jispiċċaw jinqatlu fil-proċess. Qatt m'għandna nħarsu lejn il-ħajja umana bħala oġġett. U fil-fatt huwa kuntrast kbir bejn dak li qed jipprova juri l-gvern fejn jgħid li huwa kontra l-abort iżda mbagħad fil-fatt qiegħed jipproponi din il-bidla fil-liġi fejn l-embrijuni se jibdew jiġu friżati. Tajjeb li nifhmu li l-IVF ilu jiġi prattikat f'Malta u dan ma kienx qed isir u l-koppji xorta waħda kienet jirnexxielhom ikollhom it-tfal li jixtiequ. Jekk tassew irridu naħsbu fil-ħajja, jekk tassew irridu nifhmu kemm huwa importanti li nieħdu ħsieb lil ħutna l-Maltin anka dawk li ma jistgħux jitkellmu mela għandna naqbżu għall-ħajja mill-bidunet tagħha.